Illum kien moment ieħor importanti f'mixja li bdejna issa ilha għaddejja madwar dawn l-aħħar 4 snin fejn qed nippruvaw li daw kollha li b'xi mod għandhom x'jaqsmu mal-vokazzjonijiet nippruvaw li naħdmu iktar flimkien u li anke nippruvaw li l-ewwel aħna stess nirċievu daqsxejn formation u flimkien nippruvaw naqraw is-sinjali ta' żminijiet. Hemm diversi forsi sfidi ġodda manka opportunitajiet li rridu nagħtu iktar kasom. Fost l-ħrajn semmit ħafna pereżempju l-lingwa li aħna rridu nużaw jew li nbidlu biex nikkomunikaw iktar ma' dawk li minnhom il-mulej se jkun qed isejjaħ li nifhmu anke l-kuntest u l-kultura li huma jgħixu fih u li naraw ukoll kif nistgħu naħdmu iktar flimkien. Hekk jidher li forsi din fil-passat ma kienx qiegħda ssir biżżejjed u issa jsuqbilna flimkien li tajjeb li aħna naħdmu flimkien kollha kemm aħna għaliex flimkien ukoll nkunu xhieda tajba għal dawk li l-mulej qiegħed isejħilhom għal din il-ħajja partikolari din is-sejħa partikolari hekk huma hopefully b'dik ix-xhieda li jaraw jitħajru wkoll li jgħidu iva s-sejħa li qed jagħmlilhom il-mulej. We were talking about vocation in the Church of Malta. Vocation we always talk about not just priests and religious, but also vocation to married life, to the single life, how we can follow Jesus more closely. And I just saw so much enthusiasm among the religious to work together, to do better, to learn how to communicate with the newer generations, with the younger generations, and to really bring God into their lives and to serve the church and the local community. Fl-isem tal-Sir u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem u bil-għemil u billi ħallejt mid-twirijiet. Ħtija tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. O Alla li minnek ġej kull ġid, fiċ-ċokon tagħna nitolbuk biex fid-dawl tiegħek nintebħu kif għandna nġibu ruħna sewwa u bil-għajnuna tiegħek ngħixu hekk ta' bilħaq. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jissaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ittra ta' San Pawl Apostlu lil Korintin. Ħuti, l-imħabba ta' Kristu
Iġġenna naħsbu f'dan li wieħed miet għal kulħadd, mela kulħadd miet. U miet għal kulħadd biex dawk li jgħixu ma jgħixux għalihom infushom, imma l dak li miet u rxoxta għalihom. Għalhekk aħna narfu li ħadd skont il-ġisem. Jekk arafna lil Kristu skont il-ġisem, issa ma narfux aktar hekk. Meta wieħed jingħaqad ma' Kristu, isir ħolqien ġdid, il-qadim għadda u daħal il-ġdid. Kollox ġej minn Alla li ħabbibna miegħu permezz ta' Kristu u tagħna l-ministeru ta' din il-ħbiberija tal-bnedmin ma' Alla. Alla kien li ħabbeb il-ħolqien miegħu innifsu permezz ta' Kristu bla ma qatt iżomm il-kont ta' dnubietom u fdalna il-ministeru ta' din il-ħbiberija. Aħna nagħmluha ta' ambaxxaturi ta' Kristu bħalli kieku Alla stess qiegħed isejjaħ permezz tagħna. Nitolbu fuq li nitolbu fġieħ Kristu. Ħallu lil Alla jħabbibkom miegħu. Dak li ma jafx x'inhu d-dnub, Alla għamlu dnub għalina, sabiex aħna insiru fih ġustizzja ta' Alla. Il-kelma tal-mulej, inroddu ħajr lil Alla. Salm responsorjali, ħanin u twajjeb il-mulej, flimkien, ħanin u twajjeb il-mulej. Birek ruħ tiegħi il-mulej, b'qalbi kollha imbirek l-isem qaddis tiegħu. Birek ruħ tiegħi il-mulej, la tinsiex il-ġid kollu li għamel miegħek, flimkien, ħanin u twajjeb il-mulej, u li jaħfer dnubitek kollha, ifejjaq il-mart tiegħek kollu, jifdi lil ħajtek mill-qabar, iħaddnek bit-tieba u l-ħniena, flimkien, ħanin u twajjeb il-mulej. Ħanin u twajjeb il-mulej idum biex jadab u kollu modrija, ma joqgħodx jitlewwem magħna u anqas jinkorla għal dejjem, flimkien, ħanin u twajjeb il-mulej. Daqskemm huma smewiet il fuq mill-art, hekk ikbira tjubitu ma' min jibża minnu. Daqskemm hu mbiegħed il-vant mill-punent, hekk hu jbiegħed minna ħtijietna, flimkien, ħanin u twajjeb il-mulej. O Alla, iġbidli qalbi lejn il-praċetti tiegħek, għatini fit-tjubitek il-liġi tiegħek. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Smajtu wkoll x'intqal lin-nies ta' dari. Tonqos mill-weda li ħlift imma rrott lill-mulej il-wediet li ħliftlu. Imma jien ngħidilkom biex ma taħilfu xejn, u la bis-sema għax hu t-tron ta' Alla, u la bl-art għax fuqha jserraħ riġlejh, u lanqas b'Ġerusalemm għaliex hija l-belt tas-Sultan il-Kbir. U lanqas b'rasek ma għandek taħlef, għaliex inti anqas biss xara waħda ma għandek ħila tagħmilha bajda jew sewda. Mela ħajkun id-diskors tagħkom iva iva, le le. Kull ma hu iżjed minn hekk ikun ġej mill-ħażin. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Ek jina u nikber niftakarni meta id-dar bħalma jista' jiġri anka kullimkien kien jew jinkiser xi oġġett jew kienet tisparixxi xi biċċa ċikkulata mill-kexxun tal-ħelu.
Minn hemm qed tibda investigazzjoni biex insibu kif u min kien dan il-ħati. Hekk apparti li niftakar dak il-feeling ikraħ tal-kuxjenza u t-tensjoni li hemm ċans kbir li ninqabad, niftakar ukoll frażijiet li kontinwament kienu jiġu repetuti d-dar. Mhux biss f'sitwazzjonijiet bħal dawn imma hekk anke jien hawn nikber u naffaċċja sfidi differenti fil-ħajja tiegħi. Hekk frażijiet bħal kun dejjem subajk dritt. Għalhekk kull ħin u kull mument iva, le. Frażijiet bħal m'hemm xejn nisbaħ mill-verità. Tinsix ukoll il-giddieb omru qasir. Ekku frażi qed ittimbrata ħafna f'moħħi kienet li l-fiduċja vera faċli li titlifa u mbagħad daqstant però diffiċli li wieħed jerġa' jakkwista. Kemm jiġrilna li xi drabi aħna stess aħna nitkellmu hekk ġieli ngħidu xi gidba jew indawru xi ftit il-verità, il-kliem. Xi drabi anke biex forsi xi drabi inserħu l-kuxjenza tagħna ngħidu li tkun gidba l-bżonn. U nsibu ruħna però mbagħad li ma nistgħux ninqalgħu minnha dik il-gidba u ħafna drabi nżidu xi tnejn jew tliet oħra magħha wkoll. Forsi drabi oħra wkoll fejn inħossu li xi ħadd ikun qarraq bina u mbagħad insibuha diffiċli biex nerġgħu nafdaw. Però l-istess jista' jġielu ħadd ieħor magħna wkoll. Allura flimkien ma' dan kollu Ġesu fil-Vanġelu llum jenfasizza mhux biss dan li n-nisrani tajjeb ikun wieħed onest dejjem f'emilu u anke fi kliemu, imma wkoll li wieħed m'għandu qatt jaħlef. Il-kelma taħlef tieħu kif tafu iktar minn sinifikat wieħed. Fil-qorti jiġi li xi ħadd jista' jiġi mitlub li jaħlef u Ġesu mhux qed jirreferi għal din is-sitwazzjoni fejn minħabba sitwazzjonijiet legali wieħed ikollu jwiegħed li dak li ħajkun qiegħed jgħid mhix ħlief il-verità. Lanqas mhu qiegħed jirreferi għal meta wieħed jaħlef fejn b'mod vulgari u anke profan ikun qed juża kliem baxx jew l-isem t'Alla. Però llum Ġesu qed jirreferi għal meta taħlef fix-xejn. Meta ssejjaħ lil Alla bħala xut għal dak li qiegħed tgħid. U din il-frażi jista' jkun kemm il-darba nużaw matul il-ġurnata tagħna. Wis probabbli anke mingħajr ma nafu. Qisu naħilfu biex nenfasizzaw dak li qed ngħidu. Meta wieħed ikun qiegħed jaħlef, ikun qiegħed hu stess jagħti indikazzjoni li kliemu stess weħidhom mhux ta' min joqgħod fuqhom. Qisu hemm il-bżonn li naħliflek biex inti temminni. Jew inkella ma nemminx li se taċċetta dak li qed ngħid bħala verità sakemm ma naħliflekx. Jekk xi ħadd ikoll jiġi fuq u jgħidli isma' naħlef li dak li qed ngħid hi l-verità. Probabbli se nwieġbu jekk qed tgħid il-verità, hemm il-bżonn li taħlef? Jew taħseb li għandek bżonn li taħlef biex jiena nemmnek? Għaliex relazzjoni m'għandix tkun ibbażata biss fuq l-onestà. Allura wkoll f'messaġġ fuq waħda mis-social platforms li nużaw. Hemm bżonnu screenshot biex ikkonferma dak li qiegħed ngħid? Mhux biżżejjed iva u le. Għalhekk fid-diskors ta' fuq il-muntanja Ġesu qed ikompli elabora fuq il-beatitudnijiet fejn iwiddibna biex ma naħilfux fuq Alla. Mhux fuq Alla biss, imma lanqas fuq affarijiet oħra. Espressjonijiet li żgur nisimgħu ħafna bħal naħlef fuq ommi, naħlef fuq hekk u naħlef fuq ħajti. Ġesu jgħidilna taħlef fuq ħadd. Jekk iva għid iva u jekk le, għid le. Jekk mhux hekk, Ġesu jfakkarna li kull ħaġa iżjed minn hekk ġejja mill-ħażin. Lil Alla, lil ommok, il-ħajtek berikhom. Taħlifx fuqhom, tisħithomx. Hekk peress li jien Salesjan ikolli dejjem indaħħal xi ħaġa fuq Don Bosco. U Don Bosco l-tfal tiegħu u naturalment tapplika anke għalina wkoll. Jinsisti ħafna biex qabel kollox ikunu ċittadini onesti u nsara tajbin. Fuq hekk imbagħad, fuq din l-onestà jinbena kollox.
Għalhekk nixtieq nagħmel il-versetti li rajna qabel il-Vanġelu bħala talba biex nagħlaq dan il-ħsieb. O Alla, iġbid li qalbi lejn il-preċetti tiegħek, għatini fi tjubitek il-liġi tiegħek. Alla tagħna u Alla li jżomm kelmtu. Inresqu qudiemu dawn it-talbiet tagħna biex iġeddet il-poplu qaddis tiegħu. Għall-Papa, l-isqfijiet u s-saċerdoti sabiex ixandru li Kristu huwa triq, il-verità u l-ħajja tal-bnedmin kollha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għall-popli kollha u l-mexxejja tagħhom sabiex ifittxu dejjem il-verità. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għall-vittmi tal-gideb u tax-xhieda falsa biex iżommu sħaħ fil-fema. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għalina l-koll miġbura sabiex nitkellmu u naġixxu dejjem bis-sinċerità. Nitolbu. Mulej Alla tagħna, isma' nitolbuk it-talba tagħna u għatina li nkunu dejjem fidili għal dak li għallimna ibnek Ġesu Kristu Sidna, li hu mbierek u msebbaħ, issa u għal dejjem. Amen. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ixħed mulej ħarsa ta' tjieba fuq is-servizz li qegħdin natuk u għamel li l-offerta tagħna tkun toġbok u tqawwina fl-imħabba tagħna lejk bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfaw lubna il-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Nizzuħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu. Fidi ħajja nistqarru l-qawmin tiegħu u b'tama sħiħa nistennewh jiġi fil-glorja. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u ntennulek bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddis tas-sew int mulej int lajn ta' kull qdusija.
Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati, ħal ħobs, ratt il-ħajr, qasam ta' lid-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara l-ikla ħal kalċi reġa' ratt il-ħajr ta' lid-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u jxorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek. Nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nrodulek ħajr għax għoxbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. U qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Ljun, mal-Isqof tagħna Charles, ma' Joe li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, San Ġusepp mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebbħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna il-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija is-sliem u l-għaqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin.
ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja atina l-paċi. Danu il-ħaruf Talla. Danu dak li jneħħi d-dnubiet tad-dinja. Ħin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jgħid biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Saħħaħna mulej bit-qarbina li għamilna biex aħlina tiegħek ninħallu mill-irbit ta' ħżunitna u nimxu l-qudiem fit-triq it-tajba. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Imbirku il-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta u iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Araw blima għoża ħabna il-Missier. Nistgħu nissejħu u li Talla u hekk aħna tassew. Din il-kelma tal-Apostlu San Ġwan fl-ewwel ittra tiegħu tkun ta' kuraġġ għalina aħna u nibdew
il-ġublew imqaddes tas-sena 2025. Ġublew li l-Papa jixtieqna li fih nikbru bħala pellegrini tat-tama. Il-pellegrin huwa bniedem f'mixja. Il-pellegrin tat-tama jaf li hemm weda kelma li mhux se tonqos u li mhux se tqarraq bih. It-tama tagħna mhijiex illużjoni, mhijiex ħrafa, mhijiex ħlieqa tal-bnedmin, it-tama tagħna hija persuna, Ġesu. Aħna pellegrini li pass daqqa notru u daqqa le, resqin leh. Noħolmu biex din il-festa kbira ta' ħniena ma tkunx biss ta' ġitalija, imma ta' faraġ għal proxmu. U tassew din is-sena tkun għal poplu tagħna festa kbira ta' ħniena. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna, isma' tal-tana, eħlesenna u jqaf magħna. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu s-saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina li inti jomna, għalik isma' tal-tana, Ġesu li twilet għalina u rid ikun l-Iben bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrilna d-nubietna, eħlisna min-nar tal-infern, ħulġena l-erbieħ kollha, speċjalment lil dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Llum nikkontemplaw il-misteri tal-ferħ. L-ewwel misteru meta l-Anġelu Gabriel ħabbar lil Sitna Marija li kellha tkun Omm Alla. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier, lill-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik jisma t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun il-ben tiegħek bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrilna d-nubietna, eħlisna min-nar tal-infern, ħulġena l-erbieħ kollha, speċjalment il dawk li aktar li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Kontemplaw fit-tieni mister minn tal-ferħ meta sitna Marija marret iżżur lill-qariba tagħha Santa Elisabetta. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier, lill-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik jisma t-talb tagħna Ġesu li twiet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrilna d-nubietna, eħlisna min-nar tal-infern, ħulġena l-erbieħ kollha, speċjalment lil dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Fit-tielet misterju minn tal-ferħ,
meta Sidna Ġesu Kristu twieled fil-art ta' Betlehem. Missirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għaffrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sliema lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik isma t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, ħulġenna l-erbieħ kollha, speċjalment lil dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Ir-raba misteru tal-ferħ meta Sitna Marija u San Ġusepp ippreżentaw lil Ġesu fit-Tempju. Missirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sliema lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier, l-Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik isma t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u li ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrilna d-nubietna, eħlisna min-nar tal-infern, ħul ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Fil-ħames misteru tal-ferħ, meta sitna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu u wara 3 ijiem sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dutturi. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għaffrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier, l-Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik jisma t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrilna d-nubietna, eħlisna min-nar tal-infern, ħul ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Salve Reġina, slima lik Sultana, Om tal-ħniena, ħajja ħlewwa u tama tagħna, slima lik, lilek ingħajtu, għaliex aħna turufnati u li teva, lilek nitniedu, aħna li nibku u nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena,
Urina wara dan it-tur finalment lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o Pija, o ħelwa Verġni Marija. Għall-intenzjoni tal-Papa. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier, lill-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-irwieħ tal-Purgatorju. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu ma fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qatt tal-btana. Kristu il-qattalb tagħna. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Omm Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħniena. Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om u xebba. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li żjed safja. Itlob għalina. Om li żjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tisħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-pariri tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok aqal. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri tal-Avorju. Itlob għalina. Dar tad-deb. Itlob għalina. Arka tar-rabta ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midimbin. Itlob għalina. Faraġ tal-immigranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġeli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana ta' Rużarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisa Omm Alla. Biex ikun jistħoq ilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għatililna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni, inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem. Bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa.
Inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erbieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik, ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija għedet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turokku, Itlob għalina. San Pawl missierna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pizzani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. O Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu. Imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem. Imbirek l-isem ta' Ġesu. Imbirek għal-qalb qaddisa tiegħu. Imbirek id-dem għażiż tiegħu. Imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal. Imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu. Imbirek għal-kbira u Malla Marija Santissima. Imbirek l-imqazza u makulata konċizzjoni tagħha. Imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġini u Om. Imbirek San Giuseppe arus kastismu tagħha. Imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.